Dan il-gvern qed juri lil kulħadd li kapaċi jsolvi l-problemi mingħajr ħafna daq ta' trombi. Dan minkejja li l-oppożizzjoni f'pajjiżna qed tipprova tirkeb fuq kull kwistjoni biex tkisser lill-gvern. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'kollegament telefoniku fuq One Radio kmieni l-ħadd filgħodu bit-temi ewlenin ikunu r-riformi u s-soluzzjonijiet li qed jaħdem fuqhom dan il-gvern. Mistoqsi dwar l-azzjonijiet industrijali li sejħet il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel u qal li din il-kwistjoni ġiet trattata mingħajr daq ta' trombi u billi kulħadd poġġa madwar mejda sakemm instabet soluzzjoni. Waqt li faħħar ix-xogħol tad-Deputat Prim Ministru Chris Fearn f'din il-kwistjoni huwa rrefera għal mod li aġixxiet bih l-Oppożizzjoni fejn qal li din qed tirkeb fuq kull kwistjoni li tinqala biex tagħmel ħsara lill-Gvern. Dan minkejja l-fatt li fi kliem il-Prim Ministru, il-Gvern qed isolvi l-problemi li ħallew gvernijiet nazzjonalisti. L-Oppożizzjoni ma tantx għandhom kredenzjali fuq dan l-affarijiet għax bħalissa sewu l-ħsara tal-Gvern ta' qabel li kien b'effess moħħu li għandna biżżejjed infermiera u limita n-numru ta' studenti li kienu jistgħu jidħlu għal kors tal-infermiera, xi ħaġa li llum inbidlet u aktar minn hekk illum infetħet skola ġdida tal-infermiera ma' Stewart Healthcare u ma' l-MCAS li qabel ma kienx teżisti anzi dawn ma rriduhomx. Il-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar il-kwistjoni tal-immigranti li qamet fl-aħħar ġimgħat fejn qal li l-mekkaniżmu adottat mill-Gvern qed iħalli r-riżultati. Qal li għall-ewwel darba Gvern Laburista wara li mhux biss qed iħalli impatt fuq livell lokali iżda issa anke fuq livell Ewropew. Qegħdin jitqasmu għal pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u dil-ġimgħa diġà ġimgħa biss wara illi seħħ il-każ il kellna iktar minn 5 ruħ illi marru Franza, turi illi dan il-gvern mhux biss hawn Malta kapaċi jpoġġi madwar mejda u jissolvi l-affarijiet, imma anke internazzjonalment kapaċi jpoġġi madwar mejda u jsolvi l-affarijiet. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern qed isegwu mill-qrib l-andament tal-każ fil-qorti tal-kaptan tal-MV Lifeline fejn qal li dan kollu inqala minħabba li dan ma bdiex istruzzjonijiet li jingħata mingħand l-awtoritajiet kompetenti. Saħaq li l-Gvern ma jistax jaġġel u qabel jittieħdu deċiżjonijiet irdu l-ewwel jaslu fit-tmiemhom l-investigazzjonijiet indipendenti illi qegħdin isiru. Dan waqt li rringrazzja lill Forzi Armati ta' Malta tax-xogħol tagħhom biex jikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Fil-kollegament telefoniku Dr. Muscat saħaq li minkejja li l-Parlament aġġorna għal btajjel tas-sajf, ix-xogħol tal-Gvern mhuwiex se jieqaf, hekk kif bħalissa hemm lista ta' liġijiet li jridu jitlu fis-seħħ meta jkompli x-xogħol parlamentari. Dwar l-ewwel sena tal-leġislatura huwa qal li kellna 45 liġi ġdida fejn iddiskrivija bħala sena rekord mhux biss bin-numri iżda bit-tip ta' liġijiet li iddaħħlu. Semma fost oħrajn il-liġi ta' żwieġ ugwali għal kulħadd, liġi dwar vjolenza domestika u issa anke liġi tal-kannabis mediċinali. Qal li dan biss kien possibbli minħabba l-fatt li hemm grupp parlamentari maqut li jaf fejn irid jasal. Huwa rrefera għal liġijiet li għaddew din il-ġimgħa dwar is-settur tal-blockchain fejn qal li issa, grazzi għal dawn il-liġijiet, sirna l-ewwel pajjiż fid-dinja li rregolajna dan is-settur. Qal li grazzi għax-xogħol li qed isir, 10 kumpaniji skattaw il-proċess biex jiġu f'pajjiżna. Qal ukoll li kien hemm investitur partikolari li saħansitra tkellem miegħu qallu li kien impressjonat bix-xogħol li jagħmel dan il-Gvern f'dan is-settur. Graħtulek qed nitkellem ma' investitur li qiegħed jgħidli kif fakkarni li kont intqajt miegħu sena ilu għalli verament impressjonat li intom mettuli fi żmien sena nkunu lestejna dan il-qasam nkunu lestejna l-qafas kollu għalli verament eżatt b'sena lestejtu.